Missieru ibnu bdew għaddejjin ġuri, akkużat bil-qtil ta' żagħżugħ ta' 21 sena, każ li kien seħħ f'April tal-2017. Gerd Greg ta' 31 sena u missieru Joseph ta' 61 sena, it-tnejn minn tal-Pjetà, qed jiġu mixlin bil-qtil ta' Brendan Patch. It-tnejn qed iwieġbu mhux ħati għas-seba' akkużi li qed jaffaċċjaw. Il-vittma kien inqatel quddiem ommu tfajla tiegħu wara argument bejn żewġ familji. Patch kien ingħata 5 daqqiet ta' sikkina, bit-tik fatali tkun daqqa ta' sikkina f'qalbu. Il-qtil seħħ fit-triq Giovanni Barbara fil-Ħamrun. Iż-żewġ tirġiel qed jiġu akkużati b'omiċidju volontarju, feriti gravi, possess ta' arma, possess ta' strument bil-ponta li kisru l-paċi pubblika u li jeddu insulentaw l-iqraba tal-vittma. L-att ta' akkuża jgħid li l-vittma kien instab minduf fil-ndana ta' blokka ta' appartamenti f'Adira Dem. F'Mejju tal-2017 Kurt u Joseph Greg kienu nataw libertà provviżorja b'depożitu ta' 20,000 euro u garanzija personali ta' 80,000 euro. Fil-waqt li nżammu f'Monte Carmeli għas-sigurtà tagħhom minħabba li fil-ħabs kien hemm xi qraba ta' Brendan Patch. Il-familja ta' Patch kellha wkoll ordni ta' sekwestru ta' €500,000 għad-danni kontra l-allegati qattila tiegħu. Il-vittma kien missier ta' 3 tfal u kien magħruf bħala Gallali. Il-persekuzzjoni f'dan il-ġuri qed titmexxa mill-avukati Kevin Valletta u Kayleigh Bonnet mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-akkużati qed jiddefenduhom l-avukati Roberto Manzalzo u Edward Gatt, fil-waqt li l-avukati Rachel Tuaw u Ismael Bsajla jidhru għall-familja tal-vittma.